Ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri ħaddisa. Wara li ħasnilhom saqajhom, libes il-mantal u raġa' qagħad fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Fil-ħasil tar-riġlejn, Ġesu ried iħallilna eżempju li jfakkarna ta' kuljum li hu fuq is-salib ta' ħajtu għalina. Li hu minn fuq is-salib u bil-misteru tal-mewt u l-qawm tiegħu bil-imwiet ħabbna li aħna tiegħu u ħabbna